ħafna snin ilu kien hemm 3 ġganti kbar ħafna. Kienu joqogħdu fil-għoli fuq il-muntanja. Darba waħda wieħed mill-ġganti qal: "Imxu mmorru nilagħbu." Il-ġganti marru fil-għalqa jilagħbu l-boċċi. It-3 ġganti wadbu l-boċċi u meta ħabtu ma' xulxin għamlu ħafna ħsejjes. Meta n-nies tal-belt semgħu l-ħsejjes qalu: "Ġej il-maltemp, isma' kemm murat." Fl-aħħar il-ġganti ma baqgħux jilagħbu l-boċċi, marru bil-qiegħda taħt il-ħajt. Ġabru l-injam biex isajru ftit wara dak l-eżerċizzju kollu. Kien ftit tarriħ u ma setgħux jaqbdu n-nar mill-ewwel. In-nies tal-belt raw in-nar u qalu: "Il-maltemp wasal, ara kemm hu beraq." X'ħin dalam, it-3 ġganti marru d-dar. Qabel daħlu jorqdu, rridu jinħaslu u marru jinħaslu fil-vaska. Il-vaska kienet mimlija sa fuq bl-ilma. Meta t-3 ġganti daħlu fl-ilma, l-ilma far u beda nieżel mal-muntanja. Meta n-nies tal-belt raw l-ilma qalu: "Ara kemm ix-xita, nieżel il-wied." In-nies tal-belt ma kinux jafu li fuq il-muntanja kien hemm 3 ġganti kbar.